promozzjoni li tissir ġew pajjiżna li turi l-sbuħija naturali ta' pajjiżna kif ukoll il-faċilitajiet sportivi li bħala pajjiż kapaċi noffru għal dawn it-tip ta' events illi jġibu lejn pajjiżna hemm numru ta' timijiet minn madwar il-kontinent biżejjed wieħed jgħid illi għandek 20 pajjiż illi ħajkunu rappreżentati b'aktar minn 117 il-propju dajsa illi ħajkunu qegħdin jieħdu sem. Għandek ukoll element importanti ta' dak illi huma atleti żgħażagħ, atleti żgħażagħ anke lokali rid ngħid illi ħajkunu qegħdin jikkompetu propju għall-nur prinċipali. Unur prinċipali l ovvjament għandu l-prestiġu kif ukoll għandu l-istorja marbuta miegħu. Aħna bħala pajjiż nemnu illi parti essenzjali bil-isport ġew pajjiżna għandha tkun propju sistema edukattiva, infatti dan joħroġ anke minn dik li hija strateġija nazzjonali tal-isport illi tara l-edukazzjoni bħala wieħed mill-pilastri ewlenin għall-isport ġew pajjiżna u propju qegħdin naraw illi nibdew b'dawk it-tip ta' programmi illi nkunu nistgħu permezz tagħhom nittu fl-iskejjel tagħna. Illum il-ġurnata diġà għandek numru ta' żgħażagħ li qegħdin jiksbu riżultati importanti fuq livell internazzjonali f'dak li għandu x'jaqsam bħala sailing u aħna lan tagħna huwa proprju li nużaw daw iż-żgħażagħ bħala eżempji dawn iż-żgħażagħ bħala role models illi jkunu jistgħu jħajru aktar żgħażagħ jitlu f'dan-l-isport. Aħna mdawrin bil-baħar bħala pajjiż għandna l-irjieħat li huma ideali għal dan it-tip ta' sport u allura naħseb għalfejn jekk naħdmu bil-għaqal għadha bidgħada jista' jkollna dak il-persuna, dak l-isportiv, dak l-atleta, għax fuq kollox fuq sports qegħdin nitkellmu, allura l-atleti huma importanti ħafna, illi kapaċi jikseb riżultati importanti ħafna għal pajjiżna mhux fuq livell nazzjonali, iżda fuq livell internazzjonali. Meta ngħid livell internazzjonali qed naħares lejn events bħal dan li nitkellmu, imma l-fejli anke livelli oħra fosthom il-livelli olimpiċi. Il-bieraħ ippreżentejna budget li jagħti u jagħti reward lil min qed jaħdem u jistinka huwa ġust ukoll għal min forsi qed ibati fis-soċjetà tagħna. Biex dan iseħħ importanti li jkollna ekonomija b'saħħitha. U l-istrateġija ta' Joseph Muscat u l-istrateġija tagħna bħala gvern mill-2013 kienet li nkabbru l-kejk kemm jista' jkun. L-oġġettiv tagħna t-turiżmu huwa li nattiraw lejn pajjiżna turisti li jonfqu iktar flus u jħallu iktar fl-ekonomija tagħna. Permezz ta' dan inkunu nistgħu nibqgħu sostenibbli fil-budgets li nagħmlu għall-poplu Malti u Awċi. Il-Rolex Middle Sea Race u events internazzjonali bħal dawn se jgħinu għal positioning tagħna biex sal-2025 Malta tattira turisti li jonfqu iktar flus f'pajjiżna. Jiena inħares il-qudiem li permezz ta' din ir-race ikollna exposure qawwija, permezz ta' xogħol tagħmel Yachting Malta il-yachting issir pillar importanti għal pajjiż tagħna u flimkien mal-Segretarjat Parlamentari l-Isports nippromovu wkoll l-isports ġewwa pajjiżna bħala mezz biex nattiraw it-turisti.